Is-siġra ta' żabbuġ hija tipika tal-Mediterran. Infatti għandna kittib partikolari li jgħid li jekk kellek il-vera tara sa fejn tasal is-siġra ta' żabbuġ, tinduna l hemmhekk qiegħed tiddefinixxi l-Mediterran. Min ewwel id-dinja missirijietna għarfu l-importanza tas-siġar taż-żabbuġ. Dr. Noel Buttigieg, lettur fih dan l-Università ta' Malta, spjega ma' TVM News li r-rabta ta' dawn il-gżejjer ma' din is-siġra b'weraq dondom tal-ġilda tmur lura għall-perjodu Ruman. Qed jgħidulna li hawn żabbuġ bajdani. Din hija mixejn il-perdik li llum insejħula l-perla, dan huma tip ta' żabbuġ li nsibuh f'Malta, nsibuh ukoll f'postijiet oħra fil-Mediterran ma fil-kuntest Malti jikber bi kwantità. Fortunatament il-perla, il-bidni, dawn huma kollha siġar endemiċi għalina li sa ftit żmien ilu konna naħsbu li għandna xi tnejn tlieta. Fil-verità għandna ħafna iżjed minn hekk. Studju li qed isir bħalissa fih dan l-Università ta' Malta qed jindika li hemm tal-inqas 9 varjazzjonijiet oħrajn. Kompla jispjega li madwar 30 sena ilu il-Malti donnu skopra mill-ġdid in-namra l din is-siġra, tant illi beda jitkabbar iż-żabbuġ f'diversi postijiet madwar Malta u l-produzzjoni taż-żejt ingħatat nifs ġdid. Jidher iżda li din in-namra komplet tikber u sabet post ċentrali saħansitra fid-djar tagħna. Vinni Piscopo, sit ta' ċentru ta' ġardinaġġ f'Malta, ikkonfermat iż-żieda fid-domanda għal siġar ta' żabbuġ maturi. Daw kollu requests ħafna iktar għal siġar li jkunu ħafna iktar maturi bil-lest, għax forsi ħafna nies ma jkunux iridu jqogħdu jistennew jarawhom jikbru sa ċertu qis biex niftehmu. U infatti meta naraw hekk ovvjament tkun tista' sebbaħ il-ġnien tiegħek ħafna iktar malaj u tkun tista' jkollok dik is-center feature jekk toqgħod tistenniha tkun lesta diġà. Il-prezz ta' dawn is-siġar jista' jlaħħaq l-eluf ta' euro. Fil-fatt, waħda minnhom imbigħat lokalment għal aktar minn 15,000 euro. Tista' tixtri waħda li tiswa ftit, ovvjament jkollha sentej fuqha u tkun tista' jkollok il-varjetà. U mbagħad dawn ovvjament skont kemm ħajikbru skont is-sbuħija tat-zokk u jekk mhumiex imkabbrin bħala bonsai jew inkella skont l-ammont ta' età li għandha s-siġra, ovvjament il-prezz ħajibqa' jola. Imma naħseb hawn Malta iż-żabbuġ hija waħda mill-iktar siġar li huma mfittxijin fis-suq. Lilin mid-dera hija tistqar li l-popolarità tas-siġra hija marbuta wkoll mal-fatt li hija siġra ideali għall-klima ta' Malta, versatili tant li kapaċi tikber fil-qsari u l-ħamrija u għalhekk faċli rilokata.